Il-Prim Ministru Robert Abela żar il-Junior College u l-Istitut għall-Istudji Turistiċi l-ITS. Fil-Junior College u iltaqa' ma' qatt ta' studenti fosthom dawk li bdew din l-esperjenza ġdida post-sekondarja u wassal messaġġ importanti li żgħażagħ irdu jkunu il-protagonisti biex jaħtfu l-aqwa opportunitajiet li l-pajjiż qed joffri fi żmien ta' tranzizzjoni ambjentali u anke dik diġitali. Il-Prim Ministru tenna li bil-ġid komuni nifhmu wkoll l-investiment fl-edukazzjoni ikun għodda li jagħti ħiliet ġodda biex l-istudenti jieħdu l-aqwa biex meta ikunu fis-settur tax-xogħol ikollhom karrieri li jġibu kwalità ta' ħajja għax joffrulhom l-aqwa kundizzjonijiet u dħul b'saħħtu. Meta mbagħad żar l-ITS il-Prim Ministru Robert Abela innota kif hawn qed isir xogħol imprezzabbli biex l-istudenti ikunu imħejjija jaħdmu f'qasam ukoll tant importanti għal pajjiżna. Refera għall-investiment multimiljonarju fil-kampus il-ġdid tal-ITS fi Smart City u rimarka l qasam tal-ospitalità wara kemmu importanti għall-ekonomija tal-pajjiż. Għal daqstant tenna li Malta teħtieġ tkompli tagħmel il-pass li jmiss dak li tenfasizza iżjed fuq il-kwalità marbuta mal-prodott turistiku ta' Malta u Għawdex. Għal l-investiment fl-istudenti irid ikun rifless ukoll f'karrieri ta' kwalità f'qasam li jrid joffri ambjent isbaħ u nadif għat-turisti u l-Maltin f'pajjiżna. Matul din is-sena akkademika fil-Junior College hemm mal-2000 student waqt li l-ITS qed jara aktar minn 600 li qed jistudjaw fi ħdanu.